Hekk nilqgħukom ħanatu bidu għat-talba ta' sbieħ il-jum. It-talba ta' sbieħ il-jum hi mill-Komun tal-Madonna. Mulej iftaħ li xoftejja. Kristu u bin Marija ejjew nadorawh. Ejjew ħanfaħru bilena l-mulej, ħanajtu bil-ferħ il-blata tas-salvazzjoni tagħna. Nersu quddiemu bana trat il-ħajr, nannulu bajat ta' ferħ. Għax Alla kbir u l-mulej, sultan kbir fuq l-allat kollha, fidejhu mal-qijan tal-art, tiegħu mal-ċaċet tal-oljiet, tiegħu il-baħar għax hu għamlu, tiegħu l-art għax bidejh saret. Ejjew inqimuh u ninxteħtu quddiemu, arkubtejna qudiem il-mulej li ħalaqna, għaliex huwa Alla tagħna u aħna l-poplu tal-mera tiegħu u n-naċ tiegħu. Mhux li kontu llum tisimgħu leħnu, la twebsux qalbkom bħal f'meriba, bħal dakinhar fassa fid-deżert, meta ġarbuni u ttentawni mis-sirjietkom, għalkemm raw dak li jien għamilt. Għal 40 sena domt nismellu dan in-nisa lu jienet, qalbu mħassra dan il-poplu u triqati ma jarfux. Għalhekk ħlift fil-għadab tiegħi ma jidħlux fil-mistrieħ tiegħi. Glorja l-Missier u l-Liben u l-Ispirtu Santu, kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Sid glorjuża li filoli fuq il-kwiekeb ġejt imtella, natuk ġieħ għax int bħalibek safis qejt il-dak li ħalqek. Inti l-bib tas-sultanoli, bib li minnu d-dawl feċ fuqna, ħajfirħu l-ġnus mifdija għax bik verġni sabu l-ħajja. Noqogħdu bil-qiegħda. Ħinja int Marija, għax bik ġie fostna s-Salvatur tad-dinja. Issa qiegħda fil-glorja ferħana quddiem il-mulej, idħol għalina quddiem ibnek. Alla Alla tiegħi int, lilek ħerqan infittex. Għalhekk ġejt narak fit-tempju mqaddes tiegħek biex nitaxxaq bis-seta u l-glorja tiegħek. Għalhekk imbirkek tul ħajti kollha, nolli jdejja u nsejjaħ ismek. Meta mindud fuq friexi fik niftakar, u naħseb fuqek fis-sariet tal-lejl. Mijek tingħaqad ruħi, int weżinni bil-leminija tiegħek. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' l dejjem ta' dejjem. Amen. Ħinja int Marija, għax bik ġie fostna s-Salvatur tad-dinja, issa qiegħda fil-glorja ferħana quddiem il-mulej, idħol għalina quddiem ibnek. Int is-sebħ ta' Ġerusalemm, int il-ferħ ta' Iżrael, int il-ġieħ tal-poplu tagħna. Birku għemejjel kollha tal-mulej il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Birku l-mijiet kollha ta' fuq is-sema il-mulej, birku setat kollha il-mulej. Birku xita u nida kollha il-mulej, birku rjieħ kollha il-mulej. Birku nida u borra il-mulej, birku silġ u bart il-mulej.
Birku dawl u dlam il-mulej, birku bera u sħab il-mulej. Birku muntanji u għoljiet il-mulej, birku kull ma jimbet fl-art il-mulej. Birku ħud kbir u kull ma jżiġ fl-ilma il-mulej, birku tjur kollha tal-ajru il-mulej. Birek Izrael il-mulej, faħruh u għalluh għal dejjem. Birku spiritu irwieħ tal-ġusti il-mulej, birku qaddisin u intom ta' qalbhom li il-mulej. Imbirku l-missier u l-iben u l-Ispiritu Santu, infaħruh u nagħlluh għal dejjem. Int is-seb ta' Ġerusalem, int il-ferħ ta' Izrael, int il-ġieħ tal-poplu tagħna. Ifraħ dejjem Verġni Marija, għax tħaqlek iġġib fid-dinja is-Salvatur. Għannu lil-mulej għanja ġdida, fil-ġemma ta' ħbiebu u t-tifħir tiegħu. ħajfaħru bisfil li sem tiegħu, bid-daq tat-tambur u taċ-ċetra. Bil-glorja jitennew ħbiebu u jaqbżu bil-ferħ fuq frixhom. Biex jistgħu jitħallsu mill-ġnus u jagħtu l-kastig lill-popli. Jagħmlu minnhom il-ħaq miktub għalihom, dan hu ġieħ għal ħbieb tiegħu kollha. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Ifraħ dejjem Verġni Marija, għax tħaqlek iġġib fid-dinja is-Salvatur. Nifraħ fuq li nifraħ bil-mulej, taqbeż bil-ferħ ruħi balla tiegħi, għax hu li bbisni bil-bies is-salvazzjoni, bil-mantar tal-ġustizzja għat-tieni, bħala rusa tlellex bil-ġawar tagħha. Għażilha il-mulej u ħatara fost kulħadd. Daħħala tammar fid-dar tiegħu. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirka int Verġni Marija mill-mulej Alla loli, aktar minn nisa kollha tal-art. Imbirek il-mulej Alla ta' Izrael, għaliex ġie jżur u jifdi l-poplu tiegħu. Bħalma kiewiet fl-modi, fom il-profeti għad-disin tiegħu. B'hekk juri ħniena ma' missirijietna u jiftakar fil-patt qaddis tiegħu. Li meħlusin minn id-dejn li dewwa tagħna, naqduh bla biżan. U inti tfajjel tissejjaħ profeta tal-għoli, għax tmur qabel il-mulej biex tħejjilu traqatu. Ħirġa mill-qalb ħanina ta' Alla tagħna, li jibatinna mill-lodi żjara tax-xemx tila. Glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbirka int Verġni Marija mill-mulej Alla loli, aktar minn nisa kollha tal-art. Is-Salvatur tagħna oħġbu jitwielet minn Marja Verġni, infaħruh u nitolbuh.
tidħol għalina qudiemek ommok mulej. Salvatur tad-dinja, bil-grazzja qawwija tal-fidwa tiegħek, int ħarist minn qabel lil ommok minn kull teba' ta' dnub. Feddejtan int għamilt lill-Verġni bla teba' Marija, amara tiegħek li żjed qaddisa u santwarju tal-Ispirtu Santu. Verb etern int għallimt l-ommok tagħżel għalija is-sem it-tajjeb. Sultan ta' slaten intrid li ommok tkun imtella ħdejk fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. Sejt is-sema u l-art intett il-Marija Sultana fil-leminija tiegħek. Wejjew issa fiski terresqu talbna l-missierna tas-sema jew irresquhom permezz Tomna Marija. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. U Alla ħanini qafmana b'nedmin dajfa biex aħna nagħmlu t-tifkira tal-om qaddisa tal-lam tella s-sema meqjuma f'dan is-santwarju ta' Pinu, bil-għajnuna tat-talb tagħha nintrefgħu miħżunietna u ngħixu ħajja qaddisa. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u miegħek jgħix wisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. U jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku il-mulej. Sal dawk li jixtiequ jirċievu s-sagrament tal-qrar jistennew hawnhekk dik in-naħa fejn indikat. Hemm iċriki, stennew fuq iċriki u żommu d-distanzi minn xulxin. Nerġa' nfakkarkom hekk biex iżommu id-distanza minn xulxin, tilbsu anke il-maskri jew il-visors u fuq l-istess bank tista' toqgħod l-istess familja. Jekk m'intomx mill-istess familja, toqgħod persuna fuq kull tarf tal-bankijiet. Kif diġà qalilkom, il-qrar mhux isir fil-konfessjonarji imma fil-kurutur hawnhekk in-naħa ta' fejn hawn ir-rampa. Nitlobkom biex anke meta tersqu għal qrar iżommu d-distanzi, ma noqogħdux fuq xulxin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu,
Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Bdejna l-innu b'tislima lill-Madonna ta' Pinu u bix-xieraq għax kif qegħdin tistgħu taraw qudiemkom dalgħodu għandna mill-ġdid lura fostna il-kwadru li għadu kemm ġie rrestawrat l-oriġinali tal-Madonna ta' Pinu. Bad tistgħu taraw anke żbuħija li ħarġet. Ejjew nitolbuha biex f'dan is-seba' erba' biex dik iż-żbuħija tagħha tkun tiddi wkoll fuq iż-żbuħija spiritwali tagħna. Aħna nħobbu nsellmula u ngħidula Omna Marija. Dan ma jfissirx biss sa xejn tipprodiġina, ma jfisser ukoll li aħna marbutin li jinsiru nixbħuha, li nitalmu minna, li nilqgħu il-pariri li hija tatina. Qegħdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għal Virginia Ramdic. Ejjew ħuti narfu n-nuqqasijiet tagħna u nitolbu maħfra għal ħtijietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Qegħdin nagħmlu wkoll il-Quddiesa tal-Verġni Marija bħala Om tal-Knisja. Dan qegħdin nagħmluh b'mod partikolari anke bħala talba lill-Omna Marija biex tħares lill-Isqof il-ġdid tad-Djoċesi tagħna li sejjer jiġi jimħabbar għal ħabta ta' nofsinhar. U għalhekk ejjew nitolbu għalih. U Alla missier il-ħniena, ibnek il-waħdini fuq is-salib, tagħna bħala ommu lill-Verġni imqazza Marija. Għamel li bil-għajnuna ta' imħabbita, il-Knisja tiegħek hija u dejjem tikber minn jum għal ieħor fl-għaqda ta' wlieda, tiżżejjen bil-qdusija u tiġbed fi ħdana il-familji kollha tal-ġnus. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mit-tieni ktieb ta' Slatin. Ġara li meta l-mulej kien se jtella s-sema lil Elija ġo rriefnu, Elija kien telaq ma' Eliżew minn Gilgal. Waslu Ġeriko u Elija qallu: oqgħod hawn, nitolbok għax il-mulej bagħatni lejn il-Ġordan. U wieġbu: daqskemm hu ħaj il-mulej u daqskemm int ħajjint ma nħallikx. U telqu t-tnej. U 50 wieħed minn uliet il-profeti telqu magħhom u qagħdu ftit il-bogħod minn qudiemhom. U huma t-tnej waqfu ħdejn il-Ġordan. U Elija qabad il-mantar tiegħu, kebbu u ħabtu mal-ilma. U dan inferaq l-hemm u l-hawn. U qasmu huma t-tnej fl-inxif. U ġara li huma u jaqsmu, Elija qal lill-Eliżew: itlobni x'għandi nagħmillek qabel nittieħed minn ħdejk. U Eliżew wieġbu: ħajkun hemm fija żewġ isma mill-Ispirtu tiegħek. U qallu: ħaġa jibsa tlabni, jekk tarani nittieħed minn ħdejk, ikun lek hekk, jekk le ma jkunlekx. U ġara li huma sejrin jimxu u jitkellmu, f'daqqa waħda karru tan-nar biżwiemel tan-nar firidhom minn xulxin.
u Elija tal-assama fir-riefnu. Eliżew baqa' jħares u jgħajjat. Missieri, il-karru ta' Iżrael u r-rikib tiegħu. U ma raħx iżjed, u qabad fi ħwejġu u ċarrethom f'bixtejn. Imbagħad ġabar il-mantar ta' Elija li kien waqa' minn fuqu. U raġa' lura u waqaf max-xatt tal-Ġordan. U ħal mantar ta' Elija li kien waqa' minn fuqu u ħabtu mal-ilma u qal: Fejnu l-mulej, Alla ta' Elija issa? Fejnu? U ta' daqqa fuq l-ilma u dan inferaq, lawnu lem, u Eliżew għadda min-naħa l-oħra. Il-kelma tal-mulej, roddu ħajr lill-Alla. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej, ngħidu flimkien. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Kemmu kbir il-ġid tiegħek, mulej, li inti rfajt għal min jibża minnek, u int ħejjejt għal min jafda fik, quddiem il-bnedmin kollha, ngħidu. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Bil-ħarsin tiegħek tkenninhom kontra tnassis tal-bnedmin, fl-għarix tiegħek taħbihom kontra tqasqis tal-ilsna, ngħidu. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Ħobbu l-mulej, ħbib tiegħu kollha, li twajbin iħarishom il-mulej, imma jpattija sewwa lil min jimxi bil-gburija, ngħidu. Issaħħu u qawwu qalbkom intom il-koll li tittamaw fil-mulej. Illum hu brief għall-Evanġelju. Alleluja, alleluja. Ma nkantawx, mhux permess li jinkantaw. Jekk xi ħadd iħobbni, iħares kelmti, jgħid il-mulej, u missieru jħobbu, u aħna niġu għandu. Ma nkantawx, nirrispondu biss. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Qisu l-emil tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom, għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand missierkom li jew fis-smewwiet. Mela meta tagħmel karità tmurx iddoqq it-trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' bwiċċ ieħor bis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġa ħaduh. Iżda int meta tagħmel karità idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-leminija. Biex hekk il-karità tiegħek issejr fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. U meta titolbu tkunux bħal dawk ta' bwiċċ ieħor, għax dawk li jħobbu joqogħdu jitolbu bil-wifqa fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom il-ħlas tagħhom ħaduh. Iżda int meta titlob idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għala il-bieb warajk u itlob lil missierek li huwa fil-moħħbi, u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Meta tsumu tqarsux wiċċkom bħalma jagħmlu dawk ta' bwiċċ ieħor, għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġa ħaduh. Iżda int meta tkun sajjem idlek xarek waħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem, imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Il-kelma tal-mulej. Kif tafu f'dawn il-erbat il-ħsibijiet qegħdin ikunu marbutin
mat-talba għażiża tal-Ave Marija. Illum imiss nitfgħu ftit ħarsitna fuq it-tielet kelma li l-Anġlu jgħid lill-Verġni Marija. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija, it-tielet kelma hi il-mulej miegħek. Rajna kif il-kelma sliema għalik mhijiex sempliċement qisha tislima li qed isellimlek, imma tfisser ifraħ Marija. Mela l-Anġlu jistedina biex tifraħ. Imbagħad jgħidilha għaliex għandha tifraħ, għaliex mimlija bil-grazzja. U rajna li mimlija bil-grazzja jfisser temmen li l-ħarsa tal-mulej qiegħda fuqek. Hija l-ħarsa ta' Alla li tagħmilna sbieħ, li timlina bil-grazzja tiegħu. Imbagħad it-tielet kelma. Dawn iż-żewġ kelmiet isibu l-qofol tagħhom fil-kelma il-mulej miegħek. Però eżies, din il-kelma il-mulej miegħek hija r-risposta għal dik id-domanda qawwija li meta l-poplu ludi kien fid-deżert ġarrab, hekk jikdbilna l-ktieb tal-Deuteronomju, ġarrab lill-Alla id-dubita fl-imħabba tiegħu. Wara li ħelsu mill-jasar, waqt li kien qed immexxih fit-triq lejn l-art imwiegħda fid-deżert, il-poplu tilef sabru. U kważi jgħajjat u jistaqsi u jgħid imma Alla tagħna qiegħed f'nofsna jew le. U din tiġri lilna wkoll fil-ħajja tagħna. F'mumenti fejn aħna nkunu qegħdin inħabtu wiċċna mad-tbatija jew ma' xi problemi. Mhux darba u tnejn tiltaqa' ma' xi ħadd u jgħidlek imma tgħid Alla m'għadux jisma' t-talb tiegħi. Iwa jien qed nitlob ħażin, iwa l-mulej mhux jismani. Dawn huma kollha frażijiet li ngħidu f'mumenti jibes tal-ħajja. U hawnhekk għalhekk l-Anġlu Gabriel lil Madonna mhijiex qed jara biss il-Verġni Marija weħida, imma qed jara il-karba tal-poplu kollu, il-karba tal-umanità li f'mument diffiċli tistaqsi u tgħid Alla qiegħed f'nofsna jew le. U l-Anġlu Gabriel jgħidilha il-mulej qiegħed huwa miegħek, il-mulej miegħek. Infatti il-poplu ludi wkoll jekk fil-bidu staqsa u ddubita mill-preżenza tal-mulej meta jidħol fl-art imqazza u jerġa' jibda jadura lill-Alla tiegħu fit-tempju, imbagħad kważi biftaħir jgħid liema poplu u daqshekk ix-xurtjat li għandu lill-Alla daqshekk qrib tiegħu. Araw il-konverżjoni, il-mixja. Il-Konċilju Eżies jinsisti ħafna li f'Marija irridu naraw il-Knisja. F'Marija hemm ġbija ta' dak kollu li trid tkun il-Knisja. U għalhekk dak li l-mulej jagħmel ma' Marija qed jagħmlu magħna wkoll. Imma forsi ħafna drabi aħna nkunu aljenati u ma nintebħux. Meta nkunu ngħidu s-sliema ejjew inżommuha f'qalbna. U meta aħna ngħidu il-mulej miegħek, ejjew nippretendu li l-Marija qiegħda ddur fuqna u qed tgħidilna u miegħek ukoll. Infatti s-saċerdot għal din ġej kemm il-darba fil-Qudiesa jgħidilna il-mulej magħkom. U aħna
għax hekk imdorrijin u miegħek ukoll. Ma ħafna drabi ma nirriflettux x'aħna ngħidu. Minn hawn ftit ieħor kif l-Anġlu Gabriel jgħid lil Marija 3 kelmiet li diġà rajna l-istess ħaġa jgħidu mis-saċerdot lilna. Qabel ngħidu flimkien il-qaddis, is-saċerdot jgħidilna il-mulej magħkom. Mela l-mulej magħkom nerfgħu qlubna l fuq. Ejjew ma noqogħdux bil-geddum, ejjew nimtlew bil-ferħ, nemmnu li l-mulej qiegħed magħna. Imbagħad mela l-mulej qiegħed magħna ejjew niżżu ħajr. U aħna nwieġbu hekk sewwa u xieraq. Hekk sewwa u xieraq li ngħixu eżies. Bħal Marija jkollna ċ-ċertezza li l-mulej magħna, bħal Marija nżommu l-ferħ li l-mulej jġib miegħu f'qalbna, u bħal Marija aħna wkoll narfu, nirringrazzjawh u nfaħruk għal dak kollu li huwa jagħmel magħna. Amen. Jew nresqu it-talbiet tagħna il-mulej Alla bl-interċessjoni ta' Omna Marija, Om tal-Knisja. U Verġni Marija, Om tal-Knisja. Nitolbuk biex tkompli tkun dik l-om li tħares u tqawwi il dawk kollha li jimxu wara Kristu. Partikolarment dal-għodu hekk nitolbuk għall-isqof il-ġdid tad-djoċesi tagħna biex ikun dejjem skont il-qalb ta' ibnek Ġesu. Kun int li twiżnu fil-mixja tiegħu, fil-qadi tiegħu lejn il-bniedem. Nitolbu. Nhar il-ġimgħa ġurnata oħra għażiża tal-qalb ta' Ġesu. Ġurnata oħra għażiża għad-djoċesi ta' Għawdex fejn sejjer jiġi ordinat saċerdot u żewġ dijakni. Ejjew nitolbu biex il-mulej jimlijhom bl-Ispirtu tiegħu ħalli huma wkoll jaqdu bla interess, bimħabba u bħeġġa din il-missjoni li għalija qiegħed isejħilhom. Nitolbu. Il-Madonna ta' Pino reġgħet mill-ġdid fostna. Ejjew nitolbuha biex tkompli tbierek il-familji kollha tagħna. Tkompli tiġbor il-familja fl-imkien. Tkompli tistedinna biex narfu dak kollu li Alla jagħmel magħna, imma wkoll narfu infaħruh u nirringrazzjawh. Nitolbu. Impoġġu taħt il-mant ħanin ta' Omna Marija lil-morda tagħna, il dawk li qegħdin fl-isptarijiet jew fid-djar tax-xjuħ jew min qiegħed id-dar waħdu. Jew nitolbu biex isibu persuni li jurihom l-imħabba u jagħtuhom is-servizz dak kollu li hu meħtieġ. Nitolbu. Fiskiet nagħmlu t-talb personali tagħna. Ilqa' missier għaddejż dawn it-talbiet li aħna ressaqna quddiemek. Ilqahom minn idejn Omna Marija, il-qaddejja tiegħek u tal-Knisja. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Xtieq nafżakom hekk li fil-ġnub għad hawn il-bankijiet hawn il-wisa toqgħodux ġo xulxin imma nżommu dejjem id-distanza. Grazzi.
Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerti tagħna u ibdilhom fil-misteru tas-salvazzjoni biex bil-qawwa tiegħu u bl-imħabba ta' Marija Omm il-Knisja nitħeġġu biex jistħoqilna nissieħbu dejjem aktar magħha fil-opra tal-fidwa bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom, nerfu lubna il-fuq, nizzu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr. Għaliex fil-kobor bla qies tat-tieba tiegħek, inti tajt lill-Knisja Verġni lill-Verġni Marija bħala mudell u eżempju ta' qima vera. Hija l-Verġni li tisma' tħaddan bil-ferħ il-kelma tiegħek, tożza f'qalba u taħseb fuqha bejna u bejn ruħha. Hija l-Verġni li titlob tfaħħar il-kobor tal-ħnina tiegħek b'kantiku ta' tifħir, ħerqana titlob għajnuna għal żewġ arajjes u qalb waħda titlob flimkien mal-apposti kollha. Hija l-Verġni li tobdi, tnissel iben bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u ħdejn is-salib jitħabbar li hija Omm tal-poplu tal-Patt il-ġdid. Hija Verġni li tisar, tistenna bla qiegħda il-qawmien mill-imwiet ta' bina u brabta sħiħa mar-rieda tiegħek tistenna u titlob għal miġja tal-Ispirtu Santu fuq il-Knisja. Għalhekk nissieħbu mal-qtajja tal-anġli u b'ferħ kbir infaħruk u intennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-Eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija mill-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smewijiet imbierek minn ġej f'isem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewijiet. Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddis għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi, reġa' radd il-ħajr, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-Patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħek. Danu il-misteru tal-fidi inħabru l-mew tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaha fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek.
Ħenna lina il-koll nitolbuk, għati lilna u koll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzom Malla Marija, mal-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla s-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritien kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina illum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru l-minuħati għalina, raddaħalniex fit-tiġrej, zdaħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħinina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek inħallilkom isliem natikom isliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jien trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja, ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-ġisem ta' Kristu ħarisna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Għatqarbin infakkarukom li min se jitqarben jibqa' bil-wifqa tibqgħu foskom. Xejn titqarbnu imbagħad toqgħodu bil-qiegħda biex hekk is-saċerdot li ħajjiġi iwaslilkom l-Ewkaristija ikun jaf min jixtieq jitqarben. Amen.
Nitolbu. Issa li tqarbilna mulej bir-ran tal-fidwa u tal-ħajja, fiċ-ċokot tagħna nitolbuk biex il-Knisja tiegħek bl-għajnuna ta' Marija Verġni u Om tgħallem il-bxara tajba lill-ġnus kollha u timla l-art kollha bil-qawwa tal-Ispirtu Santu bi Kristu Siedna. Kif tafu nhar it-tnejn hija l-festa għażiża tal-Madonna ta' Pinu. Il-festa tas-sejħa meta hija kelmet lil Karni Grima u stednita biex tersaq hawnhekk f'dan il-post ejja u tgħid dawk it-tliet avamarijiet f'ġieħ 3 ijiem li l-ġisem tagħha dam fil-qabar. Ir-restrizzjonijiet għadhom hemm u għalhekk irridu nitqasmu sew biex anke ma nimlewx dan is-santwarju u nkunu ta' dannu għas-saħħa ta' xulxin. Il-programm bejn wieħed u ieħor ħajkun hekk. It-tnejn il-quddies ikun fil-5, fis-6 u fis-7. Imbagħad fid-9 ikun hawn il-pontifikal tal-Isqof. Il-postijiet kif qedtilkom huma dejjem limitati. Fuq barra hemm però il-mikrofoni min irid jista' jsegwi anke minn fuq it-suntier. Din se tkun imxandra wkoll fuq il-mezzi soċjali tas-Santwarju u tad-Djoċesi ta' Għawdex kif ukoll fuq Radju Marija. Fil-għaxija imbagħad ikollna quddiesa oħra. Imbagħad filgħodu wara l-pontifikali ikun hawn quddiesa oħra fil-11:30, imbagħad fil-għaxija ikollna quddiesa oħra fis-6:30 u fis-7:30 pontifikal aktarx fuq it-suntier tas-Santwarju immexxi mill-Arċisqof ta' Malta. Kif qegħdin taraw warajna hawn ix-xbija mirakoluża tal-Madonna ta' Pinu, ħeġġitkom hekk li issa x'intersqu lejja biex tarawha, tersqux fuq xulxin. Żommu id-distanza, anke biex toħorġux kollha mill-bieb t'isfel, imma ħorġu anke mill-bieb tal-ġenb. Ħargrazzi Alla kif taraw ir-restawr sar b'ħafna delikatezza, b'ħafna reqqa, ħarġet issa tassew iż-żbuħija tagħha. Jekk tiftakru, qabel il-mant ma kienx blu, mhux għax inbidel il-kulur. Konna narawh jagħti fuq l-aħdar, imma għaliex fuqha il-kwadru ma' żmien kienu jingħataw biex jipproteġu l-kwadru, biex jipproteġuh diversi passati ta' verniċ. Imma dak biż-żmien jisfar, u allura l-isfar u l-blu jiġi jaħdar. Anke l-kulur tad-dera tad-dija li ħirġa minn warajja kien sar kollu l-istess. Illum tistgħu taraw dik id-dija ħirġa hekk mill-Madonna. Jiena kif ngħid il-Madonna ta' Pinu dejjem twaslilna messaġġ. U jekk qed naraw dik iż-żbuħija issa tagħha wara li ġiet restawrata, jiena nemmen li qed tfakkarna kemm jien u jien għandna bżonn li kultant u tant nirrestawraw ruħna. Nitnatfu minn dak li tappanna, minn dak li jħammiġna, biex hekk anke aħna nsiru dejjem nixbħu l-imħabba ta' Alla. Marija tiddi fuqna u turina l-imħabba ta' Alla. Qegħdin nilqgħu wkoll donazzjonijiet għar-restawr, qegħdin nirrestawraw ukoll bħalissa anke l-kappella, kif ukoll ħajsiru dwal apposta biex il-kwadru ma ssirlu l-ebda ħsara. Anke il-ħġieġa li hemm qudiema, il-ħġieġa biss ħanatikom kont wieħed. Il-ħġieġa biss 7,000 euro. Imma dik hija ħġieġa apposta biex id-dwal u dak kollu li jintefa' fuqha ma jirriflettix u ma jagħmilx sħana biex il-kwadru ma ssirux il-ħsara. Walhekk qegħdin nilqgħu id-donazzjonijiet tagħkom li nitlobkom biss li meta tagħtu d-donazzjonijiet poġġuhom f'envelope u fuq l-envelope iktbu isimkom u l-adress tagħkom. Dan qegħdin nagħmluh biex imbagħad anke dawn jitniżlu f'reġistru apposta
Imbagħad il-qudiem nibbatulkom anke Santa Sabiħa kull min għen fir-restaw biex tinżamm tifkira tad-donazzjonijiet u l-offerti li jintom għamiltu. Għalhekk titfawx il-flus hekk fl-idejn anke minħabba l-iġene u l-mument li qegħdin fih. Nieħdu ħsieb xulxin, iktbu l-indirizz, isimkom, għalqu l-envelop u għatuh li xi ħadd mis-saċerdoti. Ejjew ngħidu flimkien għalhekk 3 Avamarijiet u npoġġu l-lum taħt il-man tagħha il-lisqu fil-ġdejt li sejjer jiġi imħabbar illum. Slima lik Marija, il-grazzi li hija lejlijek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġudijek Ġesu. Slima lik Marija, il-grazzi li hija lejlijek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġudijek Ġesu. Slima lik Marija, grazzi bendija l-mulejja, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġudijek Ġesu. Madonna Kapinu, Sultana tal-Familja, ħarsek fuqna dejjem żomm. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.